Isek ċawla. Nina kienet minn dejjem mimlija enerġija u m'għandix kwiet. Ma kienitx kapaċi toqgħod minuta fis-silenzju ma tagħmel xejn. Ta' tifla li kienet, dejjem moħħa biex tara se taqla jew tivvinta. Iżda Nina kienet magħrufa l-aktar għat-treddin tagħha. Min filgħodu sa filgħaxija ma tiqafx titkellem. B'ħafna drabi tispiċċa tgħajjad mingħajr biss ma tintebaħ. Mhux ta' b'xejn kemm il-darba kienu jgħidula isek ċawla. Nina ma tantx kienet tiddejjaq minn dan u tparla kienet u tparla tibqa'. Darba waħda Nina kienet kważi lesta mill-ikel ta' filgħaxija li ta' kuljum kienet tikol mal-papa u mal-mama. Il-homework li tagħthom l-għalliema kienet ilha li lestitu. Ma li spiċċat tikol, biset lil mama u lil papa u marret taħsel wiċċa sabiex tidħol torqod minnu fih. Ħaslet snina quddiem il-mera illi kellhom imwaħla fil-kamra tal-banju, baħbet wiċċa bi ftit ilma fietel u marret dritt f'kamrita biex tilbes il-piġama u torqod. Ma damitx wisq ma telet il-mama sabiex tirrakkonta l-istorja qabel ma Nina tagħlaq għajnejha. Nina intefet taħt il-kutra ħoxna li kellha u hekk kif kienet fl-irdos għadet tisma' lil mama ittenni l-istorja mill-ktieb li kienet għażlet. Bil-kemm laħqet qrat żewġ paġni li Nina ma marritx għajna biha u raqdet. X'inrat hekk il-mama poġġiet il-ktieb f'postu, tfiet id-dawl u telqet mill-kamra ta' Nina mingħajr ma għamlet ħoss. L-enerġija ta' Nina ma kienx tonqos daqstant bil-lejl u kienet titqalleb mhux ftit min-naħa l-oħra tas-sodda tagħha. F'ħin minnhom stempħet u kellha tqum sabiex tidħol fil-kamra tal-banju. Ma tantx kellha bdiet tqum, iżda ma kellix għażla oħra. Bajnejha nofshom magħluqin, qamet mis-sodda u bdiet tmixja lejn il-kamra tal-banju. Malli resqet viċin il-bib tal-kamra, għal ftit ma żilqitx u ndunat li kienet rifset l-ilma. Fetħet il-bib u hemm sabet li kien hemm qadira ilma mhux ħażin. Il-vita s-sink infaqa u beda jtir ħafna ilma minnu. Nina qabdet tajjed b'kemm kellha saħħa biex xi ħadd mill-ġenituri tagħha jqumu. Maħsudin, it-tnejn li huma qamu u marru jiġru jaraw x'ġara. Il-mama b'xara mqanfet inħasdet u rasset lil Nina magħha waqt li l-papa mar jiġri jġib il-kaxxa tal-għodda. Peress li kien tard ħafna, il-papa għala l-vit minn postu u għalaq l-ilma sabiex jirranġaħ fil-ħodu, bil-ħsieb li jerġgħu imorru jorqdu. Iżda x'ħin kien lest, semaw il-bib ta' barra jħabbat. Min seta' ġie? Il-papa, wara li staqsa min kien hemm, fetaħ il-bib u sab il-pulizija. Dan qallu li xi ġirien semaw xi għajjat u ċemplu l-assa bil-ħsieb li kien daħlilhom xi ħadd. Il-papa għad jispjegalu bil-kalma x'kien ġara, waqt li l-mama reġgħet daħlet lil Nina f'soddità bit-bissima. Għaliex imnalla kienet hi u leħina li ma ntlewx b'aktar ilma, ħavolja kulħadd jgħidilha li isek ċawla. Tifsira. Din l-idjoma ngħiduha lil xi ħadd li ma jafx iżomm leħnu baxx u kull ħaġa li jgħid irid isemmaħħa lil kulħadd b'leħen għoli ħafna.